Lura maħna. ħankopli laqakom maktar bifti għalli ġew iżuruni għanna ħafna affarijiet ukoll minn hawn ftit ieħor, però issa ħanilqa lil daw it-tnejn huma koppja, huma koppja ħelwin ħafna kemm minn barra kif ukoll minn ġewwa, imma iltqajna magħhom is-sena l-oħra waqt sibtek. Kienu qalulna li se jiżewġu u proprju tiskanta żmien jgħaddi kif jgħid il-Malti ma jistenna l-ħadd. Nagħtuhom merħba sinjuri Glenn Zammit Freeman u lil Kerva Sallo. Kif aħna ħbieb? Kollox sew? Grazzi. Grazzi ħafna. Thank you. Aħna tqajna qabel imma qed nlaqgħhom mat-telespettaturi tiegħi ukoll hawnhekk waqt sibtek fejn għandna ħafna affarijiet xi ngħidu. Rocco ħajibda ħsomkom. Le, all right. Issa għalhekk, kif intu? Kollox sew? Kollox sew. Jiena għadt lis-sena l-oħra niftakar kien jum San Valentino konna minna programm speċjali tal-2019 fejn kont għadtu nhar se tiżżewġu. U l-preparamenti issa. Għaddejjin, għaddejjin. Waslu sew. Fulon issa. Fulon, l-axħar kważi 4 xhur, 4 xhur u ftit. Allur issa l-preparamenti terġa' tibda tikkonkludi kollox, terġa' tibda tara li għandek kollox hija f'postu. Wasal. Wasal issa. Exciting times, u. Jina vera, mux għax fiċkom, vera għandi grazzja maħkom, għalix. Narakom vera, ek, apparti tinħabbu ħafna, imma, ek, żewġ min-nies li dejjem titqu, dejjem għandkom dik il-pozittività u għamennu dan jew. Tipprova fimprova. Da kulħadd ikollu bħal nassumi kull koppja li teżisti, kulħadd ikollu l-argumenti tiegħu, kulħadd ikollu ġranet li hum forsi bidwejja jew bin-nervi. Mhux hekk. Ma żlong li fimni se kull xulxin at the end of the day mur id-dar. Tipprova dejjem li tkun pożittiv kemm tistgħu. U dvajja l-affarijiet ukoll. Tidvajja. Tipo, tamra għaf taffajt differenti di prova, mux nibqaw zar. Għaxġi zmin għaddejt, u dik vera nibqaw. U li għatkom zar. Pero dikka, dik toġobni jena għalix jenna t-waw kol. U naħseb u kol fil-verita, et najdu, ta' tkun kopja, ma t-istax ta' me laffajt li trit jend bis. Għazza finx ikol dan uħosni naqra, et kif għattinti għat nikber u forsi najja ħafna malaj. Imma xikul tantum, bad minna ħal-ohra, nkun irrit li taf kif. Tkompli għaddi, għalli nifimkom ħafna, nifimkom ħafna. Dak l-importanti naħseb. Ekku. Tipprova tibbilanċa kollox fil-ħajja, tibbilanċa l-affarijiet li joġbu lilek, l-affarijiet li joġbu kassej kert. Naħseb ma l-problema tagħna wkoll li vera simili. Ekkont ħana jdilkom, fix hemm affarijiet li ma taqblux, ejja. Mert inġellitkom ta' bla. Ħadd hija jien perfezzjonist. Żemp jiena mid-dar naqra problema li ma tantx naqblu. Jiena iktar laid back imbagħad. Jiġifieri l-affarijiet isiru mhux ħanajlek inħalli l-ħmiġ, imma jekk mort id-dar ma tixtieq nagħmlu issa. Jiena bħal tal-magazin siri dan. Jienu kell ten ħabtu ras maras. X'kieku, kieku ngħixu flimkien ilu int ħanajdlek, eh? Għax dak it-tip l-istess, ħob kollox eżatt. Jiena ngħidlek kemm il-darba di, intervista mhux fuq, ma tkellimakom sa jdir id-dar. Jiena pereżempju ma noħroġx mid-dar jekk ma jkollix ix-xawer kif suppost nadifa, il-kamra tal-banju. Ħattieħor. Fim, tiġbiri ejja ħammorru. Imma he, dik tkun naqra. Jien tkun fik tipo forsi għala xi ħaġa, forsi xi ħadd tella jtil xi ħadd id-dar hekk ikollok in-nadif. Mhux għax ħalli l-ħmiex ta' ma. Inti le, inti. Lejna iktar lejt bekk u ġifieri hekk forsi ħa wasalt mix-xogħol u malli wasalt fajt il-basket, fajt neħħiet il-ġaketta u f'poġġejta hemmhekk. Ħanneħħiha mhux ħanħalli hemmhekk, imma mhux fejn neħħiha issa. Kertleħ, n-nitflu mill-lower kollox posta. Witni maġġakom bat l-addejek taqbat u t-neħħilu ġifej, dak it-ti. Jow, bat biex n-fattilu u l-affajti u ma namillu xej. Dik tajba, ejja. Dik tajba. Dik tajba, toġobni. Xaħġa interessanti u kollox tinkun, nafri gwart, samajna t-tiċ. Ekk, li t-istaw tajdu n-novi, ma jintax nafri ħafna mill-affajti zomom sorpriza, imma jem xaħġa ekk li t-istaw t-izvelawna per eżempju fuq il-preparamenti għat-tiċ taqom. Nifimni, nipruvaw nżammu, għajkun tiċ, ovvijament naf il-familji ta' għanu mux familji zar, familji kbar, għanna ħafna ħbib, għallura mux għajkun tiċ zaħir. Għallura jisek tiżżom in consideration dejjem. La monta nisa għallok mistednin, u ma tibta niskolla li kolla dejjem jihdu pjaċir, għallura tittara xa ta' għamil biex dan nis, ifimni mux għatamillom tiċ li kuna iktar, taf kif, għallura tibda tara kif ħaddawar l-affarijiet u biex tagħmlu bil-mod tiegħek għax kulħadd imur tiġijiet u kulħadd jara l-istess kif ikunu tiġijiet. Allura tipprova tagħmel affarijiet li n-nies jgħidu isma' dawk fit-tix ta' Glenn u Curtis trajk nibqa' niftakarha għax minn hija fit-tix tagħhom. Naqbel miegħek dik vera għax ħafna min-nies illum il-ġurnata qed tkun miżura ħafna tiġijiet fil-verità.
Taf kif tkun tittara, dik ixi ħaġa differenti. U li għandek tipo ħafna aħna kif press li huwa mhux għax gay wedding u affajtek. Aħna hemm iktar affajt jista' tkun differenti. Ma nħobbx li jkun traditional, tipo kollox l-istess. Aħna jkun hemm naqa' affajt differenti. U jien toġobni dik. Tipo it-tieġ ikun tagħmel kun eżempju tagħna tagħmluh il-wej tiegħek. Kulħadd jagħmel bil-karattru tiegħu. Jiġifieri hemm kien hemm affarijiet. Ħammorru naqalura fi żmien. Min qabad ma' min l-ewwel? Jew kienet awtomatika. Ara, konna ħadet ħol f'xi. Konna nafu x'uxin. Minn qabel ġifieri, kull darba konna rajna naraw x'uxin barra hekk. Imma naħseb dejjem kien hemm dik ix-xi ħaġa li it was never the right time for our thing to happen. Meta eventually mbagħad spiċċajna biex dejna ħarġu flimkien, naħseb kont jiena li mort fuq kien. Eżgur. Jiena kont. L-ewwel ġejt wara ftit jien, imbagħad. Aħna jiena għalliftilkom naqgħad tim tal-produzzjoni tagħna qalbilkom naqra fl-album tar-ritratti tagħkom u għandna dal-filmat ħellu naraw flim. Your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me memories vieħ ħafna. Nemo s-sajtu l-għu. Tara ċertu ritratti, jisek mux tinsijom, taħx, tibqa tara, ma tkun jek ma tara ċertu ritratti, terġa ti dajt il-lallu dak iż-żmien. Ekku, x-memori, jo. Ma stax ma semmilkomx stilla li għal-kelba taħkom. Il-baby taħna. Vera helba, minn jafset libsu għaf. Il-baby taħna. Għatkun parti mitt il-xana zgur. Għandix dub, jo. Għatkun il-flower get, parti il-familja. Neħxu maħħa kol-jum, għallura bil-forz, għin għartat t-tiex. Għannini. Ridni għatkun emmek. T-istefinna s-sirt għabon ħafna bil-forz. Ġiviri, xaġa sabija. Ġili, ġallu kissallimma. Ejja, dik-dej. Għadu kem da propju l-alarm u għanna mistoqsijam laħ Natalia. Għara fejn tefa per eżempju. Natalia, kemmu l-fuqom. Jina nishtiq inaugurarkom it-tnejn għandan il-pass, hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Thank you ħafna. U ninsab ċerta li t-tnejn tinsabu eċitati u l-mistoqsija tiegħi hija pjuttost fuq hekk. Min minnkom se jkun l-iktar eċitat fil-ġurnata tat-tieġ? Bla dubju Glenn. Jiena bniedem emotional ħafna, jiena naraw film, nisma' diska, whatever, nara bniedem jew annimal, whatever, nitħassar u n-emozjoni ħafna mal-qera. Allura, diġà nipprepara lil nifsi biex dik nhar tat-tieġ, nipprova nżomm kalm minn qabel it-tieġ u waqt it-tieġ biex nipprova. Ma kellix dubju xi nartek, vera, lilek nartek miegħi u inti ġożma reżatt. Vera. Grazzi Natalia, tal-aħħar li xtaqt kellha ħafna iktar xi insaqsiet, imma ovvjament il-kunjom. Ma tiskub kumpanja tajba iktar u iktar il-kunjom. L-ewwel semmejna l-argumenti dak huwa bħalissa l-aħħar daħħar sena naħseb kienu qed mill-għaliex. Argumenti għax ara. Kertiri t-vassallo? Kertiri... Vera mux sabiħ daqsiek. Għasapara ti għaj, għandek tlet-kwarta direttorju, ma kullħat jifraħ briċu jgħaj dul-Malti. Għax kullħat, ma minn nitkellem. Zejd l-examit Freeman daqsiek mu sabiħ. Imma naqqa pride li ħaj ek tijak fi. Jena mux ħanne ħelaq. Għadna. Isa ħetala. Allura naħseb wasanna fil-kompromess li naħseb kert iżom Vassallo, jina iżom Zammit Freeman. Jew naraw. Issa naraw ma' żmien, ġifieri jiena nipprova nikkonvinċi iktar sakemm naslu. Vassallo Zammit Freeman jiġi twilis. Irridu forsi kemm imbagħad. Doktor Vassallo Zammit Freeman. Anke sakemm tajda tajja. Ta' nifsek. Promessja. Għandi rigal ukoll grazzi l-Antonella tal-Beauty Team ħanaraw x'inhu. Ir-rigal tiegħi għalik huwa face analysis u facial mingħand Ericsson Laboratoire.
Tajjeb, grazie. Grazie Antonella, fl-aħħar mhux tinqas, żgur mhux forsi, il-messaġġ li xulxin xi jkun hija se qegħdin hawnhekk, nitlu naqa' fl-atmosfera, mhux tajja ħares. Min ħajbda? Nibda jiena. Vixin ħafna tat-tieġ, ifimni, erba' xhur. Kif kontatlek laħal konna ġejna hawnhekk, neġgħidlek lek illum, thank you ta' kollox, tal-paċenzja kbira li tieħu bija. Wara kollox, grazzi tal-li dejjem kont hemm biex terfani meta kelli bżonnok. Mara dik dejjem, dik dejjem. Nifhem, step ieħor fil-ħajja tagħna, dejjem nibqgħu flimkien ġifieri, jiġi xiġri, ibqa' relax. Grazzi Kert, grazzi Glenn, vera nħu pjaċir kull darba niltaqa' magħkom, nawguralkom għat-tieġ. Thank you ħafna. Ringrazzja kollu li tixtieq qalbkom minn qalbi verament u jien nħu pjaċir li Ek, meta waqt siftek nkun nista, għaliex jien ukoll għaddejt u batejt meta kont żgħir, imma llum ukoll fis-soċjetà f'pajjiżna nistgħu li noħorġu l-imħabba ma fiha kantuniri ta' xejn u l-imħabba hija l-kulħadd u kulħadd jista' jħobb int minn int u inti x'int. Grazzi kbira lil kulħadd u qed tarawna, għandu wkoll iktar rigali, grazzi lil Dylan's House of Candy għandkom ukoll goodie bag, għandkom ukoll prodotti ta' Golden Rose, għandkom ukoll trattament grazzi għal Ocean Beauty, għandkom xi rilassa, u tara llum għandkom ukoll voucher grazzi lil All Styles kif ukoll Fury grazzi Romano Kassar Beauty Experience b'hemm bi u llum għandna l-muffins grazzi lil Tashmoon Caters. Tuħuma fil-lemmula għuna fitħu tuħsi. Ma s-snawu kwa. Iġuġirja zejda. Grazzi. Għallimur għallimur rikom il-lum il-xolti għaj taġu il-lirinxkin. Naraw.